Mijiet ta' ħaddiema u studenti Għawdxin spiċċaw inqabdu f'Malta kawża ta' riħ qawwi li laħaq forza tmienja f'diversi nħawi tal-Gżejjer Maltin. Il-kumpanija Gozo Channel ħadet id-deċiżjoni li tissospendi s-servizz bil-baħar wara li l-kundizzjoni tal-baħar fil-fliegu baqgħet sejra għall-ar. Kif jiġdu filmati mibgħuta lil one.com.mt minn fuq vapur tgħawdex ftit minuti biss qabel ġie sospiż is-servizz, il-kundizzjoni tal-baħar fil-fliegu bejn iż-żewġ gżejjer kienet ħażina ħafna b'mewġ ilaħaq aktar minn 3 metri. Is-servizz tal-Gozo Channel ma kienx l-uniku servizz li ġie affettwat kawża tal-maltemp, kif is-servizz tal-katamaran bejn Malta u Sqallija wkoll kellu jiġi sospiż. Kawża tar-riħ għall-ewwel darba fi 3 snin il-Floating Storage Unit illi hemm sorġut biswit il-Power Station ta' Dellimara inqala l-barra mill-moll. Fi-stqarrija 2 filgħaxija l-kumpanija Electrogas qalet li kienet se tuża s-sistema ta' rmiġ b'saħħtu l-installat f'każ ta' maltempata qawwija ħafna. Qalet li s-sistema tinkludi 8 ankri illi tqiegħdu fih il-baħar li huma mqabbda ma' winches fuq il-gverta tat-tanker. Dawn stiraw il-ktajjen mal-ankri fl-istess ħin illi t-tanker inqala l-barra minn mal-moll f'pożizzjoni stabbilita. Electrogas żiedet tajt li matul dawn il-miżuri ta' prekawzjoni qed jintużaw sorsi ta' enerġija alternattiva. L-istess riħ qaċċat ukoll xi siġar minn madwar il-Gżejjer Maltin fosthom fil-Marsa u fin-Naxxar. L-aħħar tbassil tat-temp juri li r-riħ mistenni naqqas fis-saħħa tiegħu l-4 wara nofsinhar, madankollu x-xita mistennija tibqa' tippersisti fil-jiem illi ġejjin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.